Inti li tħaddisna u li tipproteġi l-Knisja tiegħek. Għajjem fija permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, amministraturi tajba u fedili tal-misteri qaddisa tiegħek. Sabiex bil-Ministeru u l-eżempju tagħhom l-insara jkunu mmexxija taħt il-protezzjoni tiegħek u l-triq ta' salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Għax bis-salib il-Qaddes tiegħek inti bdejt id-dinja. Int qaddis waħdek u lejala. Int tagħmel ħwejjeġ tal-għaxra. Int persuni. Int kull tieqa. Int il-tieqa. Kull tieqa. Fuq kull tieqa. U lejala ħajju. Int il-tumilta, il-sabar, il-fem, il-tislim, il-tena u fel, il-tirħaq u l-nis. Feddi il-rahmi, u Alla li tista kollox, l-aktar ta' l-aktar u kbir, l-aktar kbira, u l-kbira, kollok kemm inti waħdek tajjeb, natuk kull tifkir, kull glorja, kull grazzja, kull ġieb, kull bar, u roddu l-eklejjem kull mawħalaj. Il-qawwa ħelwa u l-ħeġġa tal-ħabdek kull-ħin, taħt il-ruħ tiegħek u tbeda minn dak kollu li jurna d-dinja biex imut l-ħawwa tal-ħabdek. Kifejn il-ħatir ritmu għal-ħammat tiegħek. Amen.
lejtin t-ħira tal-Pasqa bitja. Għatina nitagħu l-mister tal-ġisem kondemti. Ekne ħossu fina bla jeda nafrek bititna fil-wati. Inti teċu s-salta għal-dejjem ta' dejjem.